Il-programm ta' Gvern Laburista ser ikun differenti minn ta' gvernijiet preċedenti għaliex il-pjan biex flimkien nibnu pajjiż li jixraq lil uliedna ser ikun imsejjes fuq il-meritokrazija. Moviment. L-ewwel punt ta' dan il-programm. Moviment li jmur lil mill-ħitan ta' partit tradizzjonali u li ser jibni fuq it-tajjeb li ħalla kull Prim Ministru ta' pajjiżna. Fil-fatt, nibnu fuq it-tajjeb ta' ħaddieħor huwa t-tieni punt ta' dan il-pjan. It-tielet punt, inkunu onesti mal-poplu, għalhekk għal Joseph Muscat il-ħidma ta' Gvern Laburista ġdid ser tkun mibnija fuq il-politika illi taħseb fil-ħaddiema, fil-pensjonanti, fl-istudenti u anke l-middle class. Biex dan isir hemm bżonn ta' bidla radikali biex inkabru lill-ekonomija, illi huwa r-raba' punt ta' dan il-pjan, tkabbir għal il-kap tal-oppożizzjoni b'taxxi raġonevoli u biżżejjed li jattiraw aktar investiment fl-istess ħin li jżommu l-flus f'pajjiżna u jżidu il-konsum sostenibli. Ninvestu aktar u mhux nintaxxaw aktar qal il-kap tal-oppożizzjoni. Dan huwa approvat minn riċerka riċenti li minn kull 100 euro li jitlu fl-ekonomija mit-turiżmu, 98 euro jibqgħu jiċċirkulaw f'pajjiżna. Targets iffokati huwa l-5 punt u accountability hija 6 punt. Joseph Muscat qal li Gvern Laburista mmexxi minnu ser jeqret it-taxxa tal-korruzzjoni. Dan fl-istess ħin li Gvern Laburista ma jintaxxax lil min bieżel iżda jintaxxa lil min iniġġes li ser ikun is-7 punt ta' dan il-pjan. It-8 punt. Gvern Laburista ser jara li fl-Unjoni Ewropea ċ-ċittadini Maltin ikunu Ewropej tajbin iżda mhux servili. Joseph Muscat kritika l Prim Ministru tal-ġimgħa l-oħra fi Brussell kien fost il-minoranza ta' stati membri illi votaw biex iż-żieda fil-Baġit Ewropew għas-sena d-dieħla tkun limitata. B'din id-deċiżjoni għal Joseph Muscat il-Prim Ministru perikola il-pożizzjoni ta' pajjiżna. Id-disappunt ta' dan il-pjan huwa li Gvern Laburista ser joffri soluzzjoni għal futur fidejn in-nisa biex aktar nisa jsibu post tax-xogħol. Il-mira ta' Gvern Laburista ġdid hija li sem in-nisa fid-dinja tax-xogħol jiżdied b'9%. Dan jista' jsir billi jitwal il-maternity leave u jiddaħħal il-paternity leave. Il-pis biex dan isir għal Muscat għandu jintrafa minn kulħadd, l-istat inkluż. B'nefqa fuq Parlament ġdid, il-Gvern jista' jissussidja waħdu din il-miżura għal 20 sena sħaħ, qal il-kap tal-Oppożizzjoni. L-10 u l-aħħar punt ta' Gvern Laburista huwa li jibni middle class ġdida f'pajjiżna. Dan isir qal il-kap tal-Oppożizzjoni billi żid il-mobilità soċjali fl-istess ħin li pajjiżna jibda jiddiskuti il-kunċett tal-living wage. Joseph Muscat qal li l-anti huwa li aktar nies jaħdmu aktar, jaqilgħu aktar, ifadlu aktar, jonfqu aktar u jgħinu aktar lil minnu fil-bżonn. Il-kap tal-Oppożizzjoni tenna l-istedina tiegħu biex lil dawk li jemmnu f'din il-viżjoni jingħaqdu ma' dan il-moviment ħalli bekk flimkien nibnu pajjiż li jixraq lil uliedna. Lil dawk li jemmnu bħali ngħidilhom biex jingħaqdu magħna. Mhux se nistaqsukom min intom jew minn fejn ġejjin. Mhux se nistaqsukom lil min ivvotajtu fil-passat jew biex tagħmlu affidavit biex tgħidu illi vvotajtu għalija. Mhux se nistaqsukom biex taqblu magħna f'kollox jew biex ma tikkritikawx. Se nistaqsukom biss jekk taqblux magħna. Jekk iva nilqawkom bidejna miftuħin biex flimkien nibnu pajjiż illi verament ikun jixraq lil uliedna. Grazzi.